Signore, nsemmilkom nilqakom għal din l-intervista esklusiva ma l-eċellenza tiegħu il-President Dr. George Vella, fellow l-ewwel sena tiegħu mindu laħaq President ta' Malta. President, l-għanet nsellimlek. Sellimlek ukoll u semmija kollha. Hemm kif qedna tajjeb, President, tala llum ħadd l-ewwel sena anniversarju mindu ġejt l-għaxar President fir-Repubblika ta' Malta. Ħafna nies qed jgħidu lill-Prim Ministru kellu baptism by fire, però ċertament din tapplika għalik ukoll. Kienet sena fejn kellna ħafna avvenimenti biex ngħidu hekk ta' sfida. Ma' avvenimenti li fost oħrajn ġabu magħhom Prim Ministru ġdid f'Malta. Forsi r-reazzjoni tiegħek dwar da? Meta ħadd il-ħatra ovvjament bħalma jaf kulħadd kien diġà bdew jimmuntaw ċertu żminijiet pjuttost imwera politiċi. Kellna ħafna protesti mill-soċjetà ċivili, kien hemm issues li kienu diġi dibattuti b'mod sħun ħafna. U ovvjament ma kien żmien sabiħ. Però ovvjament dan kien żmien li rrid ċertu kawtela, rrid żmien li jkun hemm ċertu riflessjoni u anki deċiżjonijiet li rridu jittieħdu. Jiena kont deċiż li deċiżjonijiet jittieħdu b'rispett sħiħ għas-saltna ta' dritt u anki fil-limiti li tipprovdi l-Kostituzzjoni. Kien żmien diffiċli, jiena ngħid li l-iktar ġurnata ħanajtek diffiċli qiegħed it-13 ta' Deċembru, meta rridna niċċelebraw jum nazzjonali, però ovvjament kien hemm il-protesti ġewwa l-Belt, ġurnata li għaddiet, però mbagħad ovvjament segwa proċess demokratiku ħafna fejn rajna li Prim Ministru reżenja u sar proċess ta' għażla ta' kap ġdid tal-partit u gvern ġdid. Min hemm wieħed kien jittgħamel affarijiet ħaj ħanibdew ġirha normal. Però kif għattajjeb inti mbagħad ovvjament faqqa din it-teddida tal-coronavirus, illi tafat mhux biss lill-Presidenza jew il-Prim Ministru, tafat il-pajjiż kollu f'istat ta' alert illi wieħed sfortunatament għadna għaddej minnu bħalissa. Kif qed tajjeb inti semmejt il-coronavirus, inna din hija sfida li inna ma naraw sew bħala di ħafna nett jgħidu li toħodna lura għal żmien il-gwerra. Bħala tabibu mhux biss President, xi għad minn moħħok u x'inhu appell tiegħek għall-poplu Malti waħġi bħalissa? Lewnet id-dieqa meta niftakar f'kemm nies qed inibatu. Kemm nies qed imutu, kemm qed iħallu pwieni warajhom, kemm familji qegħdin jitħarbtu, wlied, missirijiet, nisa li tilfu l-żwieġhom. Jiġifieri meta taħseb dak l-aspett hija ħafna ta' tnekkit. Mill-istess ħin imbagħad hemm ħsibijiet żbieħ fuq l-eroiżmu li qegħdin naraw madwar id-dinja ta' nies li qegħdin joffru s-servizzi tagħhom biex jamministraw għal dal-pazjenti li għandhom bżonn l-attenzjoni kollha, ġed tkellmu fuq eluf kbar. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li tnekkitni ħafna. Min-naħa l-oħra, ovvjament irid ikun hemm raġġa tagħha, nafu li fl-aħħar mill-aħħar kollox jgħaddi, ovvjament qed ikost, issa ħajħalli ħsara kbira, speċjalment fuq l-aspett ekonomiku, u t-tama tiegħi hija li kull meta jkun hemm speċjalment nitkellem issa l-poplu Malti, kull meta jkun hemm sfida dejjem b'xi mod għaqad u qam b'saħħa wara dik l-isfida biex jerġa' jirripari, jerġa' jsewwi dik li ħsara jkun ħalla dak li jkun għadda minnu. Ġibu qudiem għajnejna l-aħħar tieni gwerra dinjija, li wieħed ħafna hemm min għadu jiftakara, però din mhijiex għajn inqas. Din hija xi ħaġa li wara li ħajgħaddu l-pwieni tal-ħsara fis-saħħa tan-nies, u kif qed ngħid, telf ta' persuni sfortunatament, ħajkun hemm imbagħad l-isfida kbira ekonomika biex il-soċjetà terġa' tiġi ftaħħa u terġa' tieħu r-ruħ kif kien qabel. Ovvjament ma nifukawx fuq l-affarijiet negattivi biss, esperjenza jt ukoll l-ewwel istrina tiegħek matul din l-ewwel sena tiegħek. Kif kien dak il-moment għalik? Dak kien moment sabiħ ħafna, moment li qawwilek qalbek immens għax kif għadna tibda f'ċertu ambjent li jkun pjuttost negattiv u mbagħad il-fatt li tara okkażjoni bħal dik fejn tilla s-solidarità tal-poplu Malti kollu fejn taħt iċ-ċirkostanzi ħanajt tal-lajna somma rekord, mhux daqskejn kienet ir-rekord assolut, għax kien fuq 7 miljoni drabi oħra, imma taħt ċirkostanzi għalija ma kontx nippretendi assolutament dik is-somma. U mhux il-flus bħala flus, imma is-sens ta' solidarjetà u l-għaqda fin-nazzjon li ġġib okkażjoni bħal dik. Ovvjament imbagħad kien hemm momenti oħra tajbin, b'eżempju jiena ma nistax ma nsemmix il-fistan il-Papa, ma nsemmix il-fistan il-Reġina, pjuttost riċenti. Qed ifhem l-okkażjoni li kelli biex niltaqa' ma' kapijiet ta' stati u anki biex nagħmel lectures Londra, Ruma, l-Polonja, Tokyo, dak kienu affarijiet żbieħ li kienet qed tirranka l-Presidenza bihom u kollet nittabgħu fl-aħħar nkomplu sejrim dal-pass, però sfortunatament imbagħad inqala dak li inqala. Imma
fuq kollox mbagħad l-aspett iż-żbieħ huma wkoll il-fatt li inti ta' kuljum għall-inqassa kemm tħarbatna bil-coronavirus, kien ikollok appuntamenti wara l-ieħor, tintaqa' man-nies il-ħin kollu dik li hija injection li għex tomri kollu biha, tippromuovi suġġetti li joġbuk palmu il-Malti tajjeb, palmu hija s-saħħa mentali, palmu hija l-letteratura, l-arti, qed tifhem. U fuq kollox imbagħad il-pjaċir ħa nitkellem ċar li taħdem ma' tim żgħir li għandi kuljum li nintaqgħu. Ista' familja u naħdmu kuljum biex nippruvaw immexxu minn ħjar li nistgħu. Semmejna l-istrina u l-Malta Community Chest Fund fost għandna pazjenti wkoll sfortunatament minħabba s-sitwazzjoni, pazjenti tal-Malta Community Chest Fund qed jistennew sabiex imorru lura l-Ingiltera sabiex ikomplu jirċievu it-trattament tal-kura. Forsi għandek xi kelma għal dawn il-pazjenti wkoll nafluhom għalbek ħafna. Meta saqsejt l-affarijiet sbieħ, nsejt insemmi l-fatt wieħed mill-affarijiet esperjenzi sbieħ huwa d-darbtejn li Morrina u Mirjam naraw il-pazjenti Londra. Tajli xinu sabiħ fihom? Sabiħ li tara nies li jittamaw li jfiqu, tajjeb li għandhom iċ-ċans kbir li jfiqu, u nies li qegħdin mejjuna u wiesna blajnuna bis-solidarità tal-Malti minn hawn Malta. Nies li hemm ġod-djar ta' Puttinu li qegħdin hemmhekk veru jistennew il-ħinjena, imma fl-istess ħin għandhom tama enormi. Dawk li nqabdu hawnhekk issa ħobba ċirkostanzi li għaddejjin bħalissa minnhom, jiena kelma ta' mis ngħidilhom ħudu paċenzja. M'hemmx kelma oħra x'tgħidilhom għaliex labba tistax inti tmur f'pajjiżi oħra, ġol Ingilterra f'dal każ jew posti oħra fejn imorru l-Maltin, wieħed inutli jibda jittama. Li hemm tajjeb żgur huwa li biċċa kbira minn dik il-kura li kienu suppost se jagħmlu barra tista' tibda ssirilhom hawn Malta. Ovvjament dawk li jistennew affarijiet iktar komplikati kollhom jistennew li jgħaddu dal-perjodu ikraħ u mbagħad wieħed jagħmel l-arranġamenti ġodda li jkun hemm bżonn. Dina, wieħed jikkonsla fil-fatt li dan mhux biss hawn Malta, dan mhux qed jinżammu mħabba li hawn xi ħaġa hawn Malta, imma mħabba li anke l-Ingilterra mhux qed taċċetta li jmorru pazjenti fl-isptarijiet tagħha f'da żminijiet. Il-bunqat tiegħek issa, il-ħajja presidenzjali nassumi jiena f'din l-aħħar sena jista' jkun bidlet lek ukoll il-ħajja tiegħek ta' taħt fuq. Kif inbidlet din għalik għall-familja tiegħek? Forsi tispjegalna rutina tiegħek ta' kuljum issa. Il-kelma li użajt tiegħek tajba ta' taħt fuq għax assolutament ma fadalx hemm mill-privatezza u mill-mod kif ngħaddi kont ngħaddi l-ġurnata għad-dar. Hawnhekk ovvjament kont nafax x'i ġdieħel il-timetable fl-ewwel xhur sakemm wasalna f'dan li wasalna llum kienet bla nifs minn każ minn appuntament tal-ieħor. Ovvjament il-ħin liberu tiegħek ikun spiċċa kompletament. Jien meta kont ħsibt li ħan irtira ħan noqgħod kwiet wara sera u disa' xhur aċċettajt dan l-inkarigu li ma jiddispjaċinix ngħid. Però il-ħajja titbiddel. Ħajja privata tiegħek tispiċċa, il-ħajja fil-familja titqalleb, u iktar u iktar issa meta għandna dan il-clampdown fuq il-kwistjoni tal-coronavirus, il-fatt li inti qiegħed magħluq intu l-mara, ma tistax tara t-tfal, ma tistax tkellimhom, ħlef fuq it-telefon jew inkella bl-Skype, qed tifhem, u assolutament ir-rutin ma tistax tiċċelebra birthday, ma tistax tiċċelebra assolutament xejn. Inti qiegħed bħal ħadd ieħor, xina l-ordnijiet irridati eżempju bihom, jena laqas id-dar, id-dar jena mamur il-xur issa, ma tifhem u memmendu ġifieri tħabbret iktar u iktar laqas jgħadilli minn rasi illi immur nikser reliġijiet. Ġifieri jena nuża l-okkażjoni li qed tittieni inti li anke nappella l-kulħadd biex jobdi l-ordnijiet, għax dawn mhux qed nagħmluh għalina, qed nagħmluh sagrifiċċju, li hu sagrifiċċju m'għandx li mhuwiex. Għal-ġitt tagħna stess, għal-ġitt tal-familji tagħna u għal-ġitt tal-popolazzjoni kollha. Dinja s-sistema kif taħdem is-saħħa pubblika. Inti ma tistax tgħid jiena nagħmel irrid ma jimpurtanix, għax inti qed parti minn soċjetà u dak li tagħmel int jista' jkollu effett negattiv jew pożittiv fuq il-pjeta tas-saħħa tal-poplu. U allura nuża dan l-okkażjoni biex nappella lin-nies li minkejja d-dwejja li jista' jkollhom u hawnhekk anke nirrikonoxxi kemm in-nies jista' jkollhom anke problemi b'saħħa mentali. Il-fatt li inti magħluq ġewwa, il-fatt li inti maqtuħ mill-qraba tiegħek, hemm sfortunatament qiegħed anke f'sitwazzjonijiet ma tantx ma' feliċi ġewwa daru, imħabba ċirkostanzi familjari, però fl-istess ħin ukoll imbagħad narġgħu dak li għad fil-bidu. Itina ċans biex anke nirriflettu fuq is-solidarjetà tal-Maltin li nafla ħafna. Qegħdin jgħidu l-min qiegħed waħdu, qegħdin jgħidu l-min iċemplu l-min jafu li huwa qiegħed m'għandux qraba miegħu. Isir il-qadi, wasulhom ix-xiri, wasulhom l-ikel, dan affarijiet sbieħ li fil-kruma tas-sitwazzjoni li għandna wieħed jekk konsla ftit qed isma' l-inqas hemm dal-aspett li huwa pożittiv.
Eccellenza, f'din is-sitwazzjoni ħarġet ukoll l-awtoritajiet tas-saħħa l-ħidma tagħhom li qed jagħmlu, forsi anke l-messaġġ tiegħek li. Dan m'hemmx kliem, ifhimni, m'hemmx kliem biex wieħed jiddiskrivihom. Mhux lilhom biss, għax l-awtorità tas-saħħa ovvjament qegħdin fuq qudiemnet. Però mbagħad hemm il-paramediċi, għandek inti anke n-nies li jgħinuhom, għandek il-korp disċiplinat, għandek il-pulizija, għandek in-nies tal-CPD. Dan huma servizzi kollha li għandu pajjiżna li qegħdin fuq nett f'dil gwerra, gwerra mhux kelma x'tuda. Kontra dal-imbierek virus, li ġifiri jekk ikoma kienu ġnawn, immaġinaw min se jħuħsieb il-pazjenti, min se jħuħsieb biex ġor u biex iwaqqaf l-isptarijiet il-postijiet il-ġodda li għandna bżonn u biex iwaqqfu plus dawk li qegħdin nisperimentaw fuq affarijiet kif se nipproteġu rwieħna, ġifiri hemm armata sħiħa ħanuż għall-kelma ta' gwerra, armata sħiħa ta' nies li qegħdin jaħdmu fuq qudiem u ħafna minnhom qegħdin jaħdmu b'ċertu selflessness, ġifiri meta inti tara nies li jiddeċidu li jdellu familja tagħhom. U joqogħdu bil-lejl u binar, pereżempju ma' anzjani fid-dar tax-xjuħ. M'hemmx kliem biex tiddiskrivihom, meta qed tara nies li qegħdin fuq il-front line mill-lat mediku u paramediku, li qegħdin jiddeċidu ma jmorrux id-dar għall-familji tagħhom imma jikru joqogħdu għar-rashom f'sakemm jiena dal-perjodu, jiena dan mhux eroiżmu ma nafx naqbad ngħidu. Ċellenza, aħna nirringrazzjawk tal-li lqajt it-talba tagħna biex nagħmlulek din l-intervista. Ovvjament nawgurawlek din-ewwel sena anniversarju għalik u ovvjament nawgurawlek għall-aktar ħidma wkoll fl-uffiċċju tal-President. Nirringrazzjak. Sinjur, aħna wasalna fi tmiem din l-intervista, nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u nsellmilkom.